Min ħabbarit mumaġġeli biħet jikber is-settur ta' trasport f'pajjiżna inħass il-bżonn li jitwaqfu awtoritajiet indipendenti għas-setturi tal-avjazzjoni dak marittimu u tal-art. Il-Ministru għat-trasport jinborġ qal li din il-bidla wara deċiżjoni tal-Kabinet se tagħti l-opportunità lil ħaddiema biex javvanzaw fil-karriera tagħhom. Il-Gvern jemmen li wasal iż-żmien li kemm is-settur tal-avjazzjoni u kemm is-settur marittimu li tant qed jikbru ikollhom l-awtorità rispettiva tagħhom imma anke trasport fuq l-art. Id-diskussjoni nazzjonali li għaddej fuq il-metro, it-trasport pubbliku b'xejn mis-sena d-dieħla u allura rridu naraw li ikollna awtoritajiet distinti u allura issa l-kumitat ta' ħidma biex jara illi dan isir, però rritu wkoll inserraħ ras il-ħaddiema kollha ta' trasport Malta anzi naħseb illi tkun opportunità għalihom illi kulħadd ikun jista' jipprogressa u javvanza aktar ukoll fis-setturi speċifiċi. Għal dan il-għan twaqqaf working group immexxi mill-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi li se jaħdem fuq il-bidliet li hemm bżonn mill-aspett leġislattiv, amministrattiv u industrijali. Il-Chairman tal-Forum Marittimu l-Imħallef Emeritu Joseph Zamit Mekien qal li l-forum se jagħti l-appoġġ sieħ għall-idea tal-awtoritajiet ġodda fuq setturi speċifiċi. Dan qalu f'kuntest li jeħtieġ iżjed xogħol biex l-industrija marittima tant importanti għall-ekonomija ta' pajjiżna tkompli tikber. L-idea hija li ħaġa li l-Malta Maritime Forum illu jitlob għal numru ta' snin biex ikabbar l-importanza ta' dan is-settur għall-ekonomija tal-pajjiż intlaqat. Mingħand tiegħu iċ-chairman tal-Forum tal-Avjazzjoni l-Perit Carmen Novella saħaq li l-partijiet involuti fl-industrija li rappreżenta qed jilqgħu l-idea ta' awtorità speċifika għall-avjazzjoni bidejhom miftuħa. Hija deċiżjoni għaqlija ħafna, deċiżjoni li ħafna mill-stakeholders qed nitkellem għall-stakeholders tal-avjazzjoni ilhom jistennew ħafna. Bħalissa għaddejjin bil-finalizzazzjoni tal-policy, tal-avjazzjoni u din ċertament se tkun waħda mill-affarijiet importanti li se jkun fiha din il-policy.